Wasal il-ħin li nilbsu. Ma nix dalit taħwejjeċ minn Neolitiku imma xi statwetti juru nis libsin il-dbielet bil-pigi jew il-besi. Xi arzell ukoll se tantuża bħala ornamenti jew minflok buttuni. U ġurnata kiesħa u bix-xita ma nistgħux nilbsu l-ġaketta tax-xita bil-barnuża u l-boots l-umbrella. Imma minkejja dan għandna l-ġlut tal-annimali u s-suf tan-nhaċċ iżomna sħan ukoll. Billi u Neolitiku ma jfissirx illi dan nies ma kinux jieħdu ħsieb li jidru tajjeb. Kienu jilbsu xi ornamenti forsi f'xarhom uħut magħmula mill-arzell u ġiżrajjen bil-pendenti tal-ġebel jew inkella arzell jew għadam. Imħatr li dejjem immaġinajt in-nies ta' Neolitiku b'xarhom imħarbat, dan mhux minnu. Mill-istatwetti li għandna naraw li xarhom kien ikun pulit, maqtuħ qasir jew inkella hekk kien twil kienu jħalluh f'malju fuq wara. Problema ċkejkna, iż-żraben. Mill-li jidher ma konniex nilbsu żraben fin-Neolitiku jew jekkelna ma tantx kienu tajbin, fil-fatt jidher li n-nies ta' sikwit kienu jiksru subajhom ta' saqajhom. Attenti. Issa nistidnukom tagħmlu l-attività li ħejjinilkom għal din il-ġimgħa.